La economía no puede pretender solo aumentar la rentabilidad. L-ekonomija ma tistax tibqa' tfittex kif iżżid il-profitti billi tnaqqas il-ħaddiema u tkabbar dejjem aktar in-numru ta' nies esklużi u batuti. Trid timxi fuq l-eżempju ta' dawk is-sidien, industrijalisti, politiċi, imsieħba soċjali u mexxejja fis-soċjetà li qiegħdu l-ewwel qabel kollox il-bniedem biex jiżguraw opportunitajiet ta' xogħol dinjituż għal kulħadd. Ejjew nollu leħinna l-kol flimkien u nitolbu li l-ekonomisti ikollhom il-kuraġġ iwarbu l-ekonomija li teskludi u jarfu jiftħu toroq ġodda. Nuevos caminos.